Il-ħamis filgħodu. F'kumpless ta' garaxxijiet f'Birkirkara jinqatel l-avukat Karmel Kirkop, missier ta' 51 sena. Net News illum tkellem ma' oħt u il-vittma. Martes tirrakkonta kif saret taf bil-qtil ta' huwa. Irċivejt fuq messaġġ fuq il-mobile li sar inċident qtil f'Birkirkara. Daqaw il-ħin ċemplit li joħti u għalt li il-għara sar qtil ċempel l-ħija u ma wieġibnix. F'daqaw il-ħin tiġi kull jom Kirkop u dak il-ħin tani jisuħ ħazin u mbagħad oħti għalt li ġejjin għalik hawnhekk. F'daqaw il-ħin għadni ma nafx li jiena u sibta ommi. ħassa ħazin ħajtu li bil-mod. Għettilom orajt, nistennaw. Unbat il-barat tal-isptar, il-managers għalu li ejja ħalli noħduk daqxajn saddar, ħalli tati naqra aħbar l-mami, għax xuk u. Martes tirrakkonta l-aħħar darba li ltaqet ma' huwa. Jena il-sibt rajtu. Rajtu l-ħamis. Għax ħanamlu il-qabbar u mort mal-mijow. ħanamlu l-irħama u tajna ġewx ritratti ta' papa u tal-kuġin u issa ġejt tiegħu. Nirringrazzja lil kulħadd tal-għajnuna li tawna u nixtieq li jinqabad imma nixtieq iħoss li għandu kuxjenza bħali li ma jagħmilx il-ħadd ieħor bħal ma għamel lill-ħija l-menu. Ma nafx li jagħmel azzjoni ħażina lill-ħija imma hekk nixtieq u naħfrulu.